Bit-tema Malta li qed tinbidel fil-jiem li ġejjin il-Partit Laburista se jlaqqa l-Konferenza Ġenerali Annwali, konferenza li se ssir fl-isfond ta' 3 snin ta' ħidma sfiqa minn gvern li bil-fatti għamel differenza f'ħajjet in-nies. Iżda li l-en mill-kisbitza issa l-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef tenna li l-konferenza trid tħares il-qoddim lejn aktar suċċess. Nemnu li daw 3 snin f'diversi joqsma kienu 3 snin ta' suċċess f'dak li huwa soċjali, f'dak li huwa ekonomiku, f'dak li huwa turizmu, f'dak li huwa ħafna oqsma. Fl-istess kien fadal oqsma li fadal ħafna xi jsiru wkoll u għalhekk il-konferenza ġenerali tkun ukoll pjattaforma fejn nibdew nkomplu nsaħħu nesternalizzaw id-diskussjoni sabiex inħarsu għal dak li ġej il-qudiem, mhux biss dak li qed jitwettaq issa jew li twettaq ftit ta' xhur jew snin ilu, imma issa għal dak li ġej sabiex bħala Partit Laburista nkomplu nresqu aktar idejat il-qudiem f'isem il-poplu Malti Għawġi. Mikallef żied li din hi proprju l-ewwel okkażjoni li l-konferenza se ssir barra l-perjodu ta' Jannar u Frar u dan b'riżultat tal-emendi statutorji li bidlu s-sena finanzjarja tal-Partit Laburista. Din is-sena wkoll il-Konferenza Ġenerali Annwali segwi dik straordinarja li permezz tagħha l-partit kompla jġeddet l-istrutturi tiegħu waqt li adatta għar-realtà ta' partit fil-gvern.